Il-Gvern Malti ċaħat l-allegazzjonijiet iffabbrikati tas-senatur tal-Movimento 5 Stelle fl-Italja Mario Michele Giarrusso. Giarrusso qal li l-Gvern Malti ħoloq pressjoni fuq il-Kumitat ta' kontra l-Mafja fil-Parlament Taljan biex ismu jitneħħa mill-lista ta' dawk li se jagħmlu żjara f'pajjiżna. Permezz tal-Ambaxxatur Malti f'Ruma, il-Gvern Malti għamel kuntatt mal-Onorevoli Rosy Bindi, President ta' dan il-Kumitat, biex jitlob spjegazzjoni ta' din l-invenzjoni ta' Giarrusso. Fl-istess ħin il-Ministru tal-Affarijiet Barranin wassal l-istess messaġġ lill-Ambaxxatur Taljan f'Malta. Minnaħa tagħhom dawn ikkonfermaw il-verżjoni tal-Gvern Malti li qatt ma ġie konsultat jew esprima ruħu la formalment u lanqas informalment fuq l-ebda wieħed mill-membri ta' din id-delegazzjoni li żjara tagħhom ilha skedata minn qabel din il-ġimgħa. Aktar tard stqarrija mill-Kummissjoni ta' kontra l-Mafja komplet iġġib fix-xejn l-allegazzjonijiet ta' Giarrusso. Il-Kummissjoni mmexxija minn Rosy Bindi qalet li Giarrusso gideb meta qal li ma tħallix jattendi għal din iż-żjara hekk kif din kienet ilha skedata. Fil-fatt qatt ma kien ppjanat li Giarrusso jkun parti minn din iż-żjara. Il-Kummissjoni Taljana qalet li l-istqarrija mhux minnha tal-politiku miċ-5 Stelle ġiet biex jirreklama dikjarazzjonijiet li jagħmel kontra pajjiżna. Bindi qalet ukoll li ma kellha l-ebda pressjoni mill-awtoritajiet Maltin dwar il-kompożizzjoni ta' din id-delegazzjoni. Fil-fatt, waħda minn dawk li se jattendu hija Giulia Sarti mill-Movimento 5 Stelle, l-istess grupp li jmili ta' fih Mario Michele Giarrusso.